Fl-2017 Caritas Malta rat 732 persuna jersqu għall-għajnuna bi problema ta' abbuż ta' droga li minnhom 186 kienu klijenti ġodda u 15% kienu nisa. L-età l-aktar komuni kienet ta' 33 sena li żar fosthom ta' 14 sena u l-akbar ta' 64 sena. Għat-tieni sena konsekuttiva l-akbar numru ta' pazjenti kellhom problema primarja bl-użu tal-kokaina, filwaqt li 30% oħra ta' dawk li resqu għall-għajnuna għamlu dan minħabba id-dipendenza fuq l-eroina. Fl-2017 Caritas Malta rat l-akbar perċentwal tal-klijenti li resqu minħabba id-dipendenza fuq il-kannabis. Din l-istatistika ħarġet propju f'ċerimonja ta' ferħ fejn fija 11 raġel u mara li 2 minnhom huma priġunieri temmew b'suċċess programm ta' riabilitazzjoni ma' Caritas Malta. F'kummenti, id-direttur tal-Caritas Malta Anthony Gatt għal mal-grattwazzjoni issa dawn se jmissu ma' realtajiet u jibdew japplikawhom fil-ħajja tagħhom. Ħafna mill-residenti jgħidulna li mal-gradwazzjoni jibda l-programm ta' veru, l-programm tal-ħajja. U jibdew ukoll l-isfidi li inti taffaċċja meta tkun hemm minn barra. Preżenti għaċ-ċerimonja kien hemm ukoll Dun Victor Grek, figura importanti għal Caritas li qatt ħajtu jaħdem għal persuni bil-vizzju ta' droga. Li 12 gradwat Monsignor Grek għalilhom li huwa importanti li jifhmu li jridu jibqgħu jinbidlu kuljum u jkunu kapaċi jagħmlu dan hekk kif jarfu li huma dgħajfa.